3 xhur qabel jalaq 18-il sena, Ramiro Malija dieħel għal ħajja adulta b'ċertu apprezzament lejn il-ħajja u qal li se jiċċelebra eluq sninu darbtejn. Iż-żagħżugħ qasam l-esperjenza tiegħu dwar il-marda tal-kanċer li ħakmitu meta kellu biss 2 u 9 xhur. Meta kont nieħu l-injections kienu jiġu kważi n-nurses kollha jżommuni u missieri dejjem fejja u l-ar ħaġa meta qaxru li xari kellhom iqaxruh raba u ħbieb miegħi biex jisqgħu jagħmlu li kuraġġ nqaxru magħhom jien. Kważi 15-il sena wara jinsab b'saħħtu aktar minn qatt qabel wara li ġġielet u ħareġ rebbieħ fuq il-marda tal-lukemja. Iżda bħal kieku dan ma kienx imrar biżżejjed, ftit wara li fiqu ħuh iż-żgħir marat ukoll. Ovvjament mhux ħadd ifhem l-uġġieħ tiegħu u l-uġġieħ tal-bniedem x'ikun għaddej minnu, ma dik li taraħ bitbissima u tikkuntattaħ tipprova f'kollox. Tgħallem ħafna l dak il-persuna. Illum Ramiro huwa żagħżugħ b'saħħtu li qed jaħdem biex jgħin lil ħaddieħor. 5 snin ilu waqqaf l-Aqda Ramiro and Friends li torganizza attivitajiet b'mod regolari biex tiġbor fondi għal qdiet mhux governattivi u pazjenti bil-kanċer. Dan kif da id-dbatija li ġib magħha marda, speċjalment fuq il-familja, e kif ma kellux ċans igawdi kemm xtaq lill-ġenituri tiegħu u lil ħutu. Minkejja dan stqar li f'Puttinu sab familja oħra u qalilna hekk meta staqsejnieh x'kien is-sem ta' Puttinu fil-vjaġġ tiegħu. Sem jidher fija, għax mingħajrhom kieku m'għandniex. F'messaġġ skiet iżda li jagħmel ħafna sens, Ramiro kellu dan xi jwassal. Int min int tista' tkun ta' għajnuna għal ta' madwarek. U fil-fatt huwa għalhekk li se jkun qed jagħti semmu fil-maratona ta' 60 siegħa futbol u volleyball ta' Puttinu. Nibqa' mmur għax l-unika ħaġa li nista' nofri lura jien u l-preżenza tagħkom hija ħafna daw n-nies ħarsu lejn dawk in-nies li jagħtuhom donazzjoni wkoll li hija ħaġa kbira llum il-ġurnata. U l-Maltin għandhom qalbhom vera kbir lura. Il-maratona ta' Puttinu se ssir bejn it-13 u l-15 ta' Settembru fil-Marsa Sports Ground. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.